Malta ħilsa, Malta suċċess. Hija din it-tema li l-Partit Laburista għażel għax-xahar ta' Marzu. Tema li ssellem il-kisba importanti tal-ħelsien 40 sena ilu. Tema li tfakkar il-mixja li għamel il-poplu Malti Wawċi tul is-snin. Tema li timmarka s-suċċess li pajjiżna qed jagħmel illum il-ġurnata. F'messaġġ fuq Facebook f'bidu ta' xahar li se jfakkar din il-ġrajja importanti, il-Prim Ministru tenna li din kienet waħda mill-akbar sfidi li l-poplu Malti qatt daħal għalihom. Min ekonomija bbażata fuq il-militar u ħtiġijiet tal-barrani, għażel li jitlaq għal rasu anke jekk kien jaf li l-bidu seta' ma kienx faċli. Iżda emmen f'Malta. Illum, 40 sena wara, Malta pajjiż indipendenti u ħieles u f'ħafna affarijiet ma laqwa jekk mhux laqwa fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lil Maltin u Lawċin kollha biex jieħdu sehem fl-attivitajiet li qed jorganizzaw il-Partit Laburista u l-moviment li nbena madwaru. Iżda mhux biss. Inħeġġeġ lilna lkoll biex inżommu ġofina il-ħeġġa l-bidla li llum reġa' għandna daqskemm kellhom il-Maltin u Lawċin ta' 40 sena ilu. Tkellem dwar il-mod kif fl-aħħar snin il-poplu Malti ġeddet il-ħelsien b'aktar opportunitajiet u drittijiet. Fis-żmien li ġej nistgħu niksbu ferm aktar flimkien biex Malta tagħda tibqa' mhux biss ħilsa iżda tkun saħansitra aktar suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.